Lura għall-aħħar parti tal-programm tal-lum irrokna l-istrument tal-ġimgħa u kif għattilkom ftit iktar kmieni, illum ħanitkellmu dwar il-pjanu u l-modelli diversi, inklusi s-synthesizer, u biex nagħmlu dan għandna wiċċ familjari magħkom it-telespettaturi għax kien magħna fi żmien il-miliet u anke fl-iskeda li għaddiet Edward Mifsud. Kif inti? Alright, alright, grazzi tal-istedina, Marko. Pjaċir, grazzi tal-li aċċettajt biex tal-limna ftit dwar iżbuħija tal-pjanu. Pjaċir tiegħi. Naħseb huwa instrument li ħafna minna naraw jisum mhux il-bażi ta' kollox, imma hekk meta taraħ taf kif il-pjanu jisu kultant dak li jaqgħad kollox naraħ jiena jista' jkun żgħir żbaljat taw tsabih nitgħalmu ftit iktar dwaru. Ma qabel ma nitkellmu fuq, nitkellmu fuqek. Minu Edward Mifsud. Okej, jiena għandi 30 sena, jiena mużiċista. Kif qed inti l-istrument tiegħi huwa l-pjanu, ġifieri bdejt billi nitgħallem il-pjanu tagħi ta' żgħira. U għamilt l-eżamijiet u diplomi eventualment, mbagħad anki dħalt l-Università fuq mużika u studjajt il-kompożizzjoni. Ġifieri jisni espandejt ftit il-ħsieb tiegħi bħala mużiċist milli sempliċement bħala pjanist imma aktar fuq sens holistiku. Ġifieri llum speċi ninvolvi ruħi fi proġetti pereżempju ta' arranġamenti u ta' kompożizzjoni u ta' direzzjoni, eċċetera. Nallem ukoll il-mużika fi skola sekondarja, ġifieri. Insomma, ħajt iddurna għamma l-mużika, kemm bħala xogħol u kemm bħala hobby. Il-mużika kienet preżenti dejjem, nimmaġina. X'naqra, eżatt, eżatt. U kemm affettwatek il-fatt li studjajt il-kompożizzjoni fuq id-daq tiegħek issa? Ħafna, x'inti tispiċċa flok tara speċi bħala pjanista, tibda tara bħala mużiċista, ġifieri tibda tara speċi l-istampa holistika meta tisma' song, meta tisma' biċċa mużika, tibda tisma' affarijiet li kieku ma tagħtix kasom u konsegwentament meta mbagħad taħdem tibda tagħti każ dal-affarijiet ukoll forsi li qabel ma kontx. U naħseb tibda tara biss mhux in-noti ma dak kollu li jfissru u dak kollu li meta jiżewqu flimkien qed tipprova toħloq bħala mużiċist mhux biss bħala pjanist li qed iddoq. Ekku, ekku. Il-main part tal-lum, il-pjanu, aħna ħantkellmu fuq is-synthesizer li ovvjament huma simili ħafna. Ħanibda bil nistaqsik il-pjanu minn fejn oriġina? Il-pjanu l-ewwel huwa strument versatili ħafna u popolari ħafna u l-oriġini tiegħu hija ġiet minn problema sewwa. Il-pjanu nħoloq fl-1700 bejn wieħed u ieħor u nħoloq għax il-predeċessur tiegħu li kien il-harpsichord. Il-harpsichord huwa strument li llum ma tantx u popolari daqshekk, imma dak iż-żmien kien jisu l-istrument prinċipali fejn tidħol it-tastiera għall-keyboard. U il-harpsichord kellu problema li ma kienx daqstan dinamiku bħala strument, ġifieri ma stajtx toħloq pereżempju ħsejjes jgħidu, ħsejjes kwieti, għaliex il-mod ta' kif kien jaħdem kien li kellek mekkaniżmu għal kull nota li jisek tipplakkja kull nota, jisu bl-istess l-istess azzjoni li xi ħadd qed idoq kitarra u jmiss l-string. U tindaq b'dak il-mod. U il-mekkaniżmu ma kienx jippermetti din id-dinamika. Allura ħoloq din il-problema li minna mbagħad ħareġ il-pjanu. Pjanu fil-fatt l-ewwel verżjoni tiegħu kien jisimha gravi ċembalo kon pjanu e forte li bażikament fisser harpsichord li kapaċi jagħmel noti b'saħħithom u noti kwieti. U l-kelma pjanu hija fil-fatt abbreviation tal-kelma pjano forte li fil-fatt appuntu tfisser kwiet u jaja. Minn hemmhekk ġej bażikament. Huwa strument versatili ħafna li jinsibuh f'ħafna kuntesti llum il-ġurnata, jinsibuh kemm bħala solo instrument, kemm f'kuntest orkestrali, kemm f'kuntest ta' mużika popolari. U anki fid-djar huwa popolari ħafna bħala strument anki bħala biċċa mara sabiħa. Ġifieri insomma huwa popolarissimu llum il-ġurnata. Kollu li qed issemm inti waqt li qed nisimgħek titkellem grazzi għal Mikael li tafana il-mużika sabiħa bil-pjanu fl-isfond, tista' tisma' kif anki fi frażi mużikali literalment għandek dak li hu jgħajja, dak li hu inqas jgħajja, dak li hu aktar kwiet biex toħloq id-dinamika li qed issemm inti. Ekku, il-pjanu wkoll li għandu ftit individwali speċi għalih li huwa differenti minn strumenti oħrajn hija anki il-versatility tiegħu f'sens ta' mhux biss dinamika, issa manki reġistru li kapaċi jipproduċi kemm noti għolin ħafna u kemm noti baxxi ħafna li kumparat ma' strumenti oħrajn mhix daqstant komuni dil ħaġa, jiġifieri jekk tieħu jinna violin qed nitkellmu ħafna drabi noti għolin jew tieħu kuntrabax noti baxxi. U barra minn hekk anke l-possibilità li minħabba li għandek mekkaniżmu li huwa
Basikament għandek kamera l-kull nota li tolqot l-string b'dak il-mod. Minħabba fekk għandek il-possibilità li toħloq il-noti kollha fl-istess ħin, ovvjament mhux li għandek tagħmelek, imma il-possibilità tippermettilek li toħloq akkordi sħaħ. U din hija xi ħaġa li tintuża l-vantaġġ tal-pjanisti fis-sens li pereżempju jien naf waqt li jkun hemm il-provi għal xi opera jew xi musical, il-pjanu litteralment jirreplejsi għall-orkestra waqt il-provi pereżempju għax kapaċi doq kull ħaġa li pjanisti kollok u xejk waqt il-provi li l-pjanista li jkun hemmhekk għal waqt il-provi. Ekku, repetiter ħanejdulu. Ġifieri dan bażikament ikun kapaċi jdoq kull nota li jdoq l-orkestra xi ħaġa li mhux qasik hija komuni ma' strumenti oħrajn ukoll. Interessanti ferm. Fil-fatt, għat jammu n-sinja li fadilna ħammes minut li nitkellmu, għaxum bat inti għatkuqet id-dokinna u koll. Għat li nitkellmu dwar il-pjanu għanki synthesizer li synthesizer ovvjament mod digitali neħħi il-martel, il-hammer li kuqet id-dok il-nota. Meta nħarsu leħ il-pjanu, għaraw il-not il-bojot u il-not il-suwet. Forsi għal min ma jafx dwar il-pjanu, forsi sejdi naftit il-differenza bejnietom, x-żom f-moħħok, x-xindaq, meta naraw dal-affarijiet. Sewa, bażikament il-layout tal-pjanu kif qed inti magħmul minn noti bojot u noti suwed u għandek isu seba' noti bojot li jirrepetu ruhom għal ammont ta' drabi fil-pjanu propju għax ma jiġi pjanu ta' vera ovvjament illu. Hemm seba' ottavi, ġifieri seba' settijiet minn dawn is-seba' noti. Plus biċċa li hemm biċċa law iktar, ġifieri hemm 88 nota, il-keyboard li għandi quddiemi fih 61 nota. In-noti l-bojot bażikament huma dawk li fis-sistema tonali nsejħulu l-major scale. Jekk indoqqu il-noti jidru fil-fatt fuq l-iskrin bħalissa jekk indoqquhom bażikament dawn is-seba' jiffurmaw dik li nsejħulha l-iscale ta' C major. U din tintuża biex namlu ħsejjes li huma aħna soċjawhom ma' emozzjonijiet pożittivi ngħidu aħna kuntenti jew majestużi jew forsi anki trionfanti per eżempju. U din il-kompożituri ovvjament jużawha l-vantaġġ tagħhom meta jridu jħolqu per eżempju ħoss li jakkumpanja kelma jew jakkumpanja xena ta' film, jew anki għall-fili ta' mużika stess meta titħolq dik it-tip ta' bordata. Fil-fatt issa qegħdin nisimgħuk iddoqhom dawn noti u xejk, jiġifieri nistieden lir-reġija li naqsu ftit il-mużika li għandna fl-isfond biex ikun nista' nisimgħu il-pjanu biex nisimgħuk literalment il-ħoss tan-noti l-bojot u n-noti s-suwed. Not il-bojt huma dawk li huma major huma aktar isom kuntenti. Eżatt, qed nitkellmu fuq ovvjament b'mod simplistiku ħafna jiġifieri. Imma din ovvjament kif għedna l-kumpożituri jużaw għall-vantaġġ tagħhom għandi ftit snippets minn mużika popolari, pereżempju din hija biċċa tal-Beatles. Jekk nieħdu pereżempju jien naf biċċa mużika tal-abba. Tal-ispettaturi, dawk li jħobbu jisfnu għandna xebba dancing queens dar. Ekku. Ġifieri huma kollha talment major scales, huma aktar forsi iktar pożittivi iktar li wieħed jiċċaqlaq magħhom. Ekku, ekku. U mbagħad derived mill-istess prinċipju, ġifieri inti għandek il-major scale. Major scale hija dawn is-seba' noti li fl-istat naturali tagħhom ma' s-seba' noti bojot. Mbagħad minkejja li nużawhom għal emozzjonijiet speċi kważi opposti, melankoniċi, drammatiċi, forsi solenni, għandna l-minor scale. Hija interessanti li l-erq tagħha huwa simili ħafna tal-major scale, ġifieri huma relatatissimi in terms of dak li nsejħu l-key signature. Imma l-minor scale imbagħad toħloq effetti aktar melankoniċi, ġifieri pereżempju min naf xarra ta' Gary Jules. Mad World. Eżatt. Jew Led Zeppelin. Su dak iċ-ċertu sens ta' kif qed inti solennità, ċertu sens kobor, grand tip dak is-sens ta' Ekku. Mur beyond, mhux literalment. Ekku. Again, din hija ovvjament mod simplistiku ħafna ġifieri
iktar depp għal dan l-argument u mhux dawn iż-żewġ possibiltajiet biss jeżistu tipi ta' skali oħrajn li jintużaw mbagħad f'kuntesti differenti appropriately u xek. U inti tajtna Toma Zajra kemm tal-istorja tal-pjano kif ukoll ta' dak li naraw, ġifieri issa forsi min ma kienx jaf nafu li hemm in-noti l-bogħod hemm in-noti s-suwed u x'jfissru x'i jagħmlu x'ħoss li jagħmlu. Edward, jiena ħana l-programm, imma ma jiexna l-qujie, naddoqina xi ħaġa wara naqra l-programm. Edward, grazzi ħafna tal-li aċċettajt li ddoqina xi ħaġa wkoll u grazzi ħafna tal-li samt dan it-tarif magħna u mat-telespettaturi kollha biex bhekk dejjem napprezzaw iktar ix-xogħol sabiħ tal-mużika u l-irwol li għandha fi ħajtana kuljum. Grazzi ħafna Marko. Mela jiena ħana l-programm malajr. U mbagħad tal-qwentilhom kikra te. Tajjeb hekk? Tajjeb ħafna.